Ħadd ma jista' jemmen dak li seħħ fil-qorti wara li l-attriċi Pia Żammit tilfet kawża ta' libel fuq storja fil-paġna ta' quddiem tat-Torċa. Storja li kienet torbota man-Nażiżmu, ibbażata biss fuq ritratt ta' Żammit libsa kostum meħud fil-backstage waqt il-provi għal produzzjoni teatrali tal-Kumedja Popolari tal-BBC imtella fit-Teatru Manuel lura fl-2009. L-attriċi kellha rwol li taħdem il-parti ta' Michel Dubois, membru tar-Reżistenza Franċiża involuta biex tfixkel in-Nazisti u tkun tarka tas-salvazzjoni tal-poplu Franċiż. Imkien ma rreferew għalija bħala attriċi kont fuq il-paġna ta' quddiem bir-ritratt tiegħi biss kienet ċedet Pia Żammit waqt il-proċeduri tal-qorti ppreżentati kontra Viktor Vella, l-editur tal-Gazzetta. Li tiżejjaħ Nazzista kien l-ar insult kienet spjegat Żammit. L-avukat tagħha Joseph Żammit Memper kien argumenta l-editur kien jaf li r-rwol ta' Pia Żammit fid-dram u madankollu kien ippubblika żewġ paġni fejn sostna li qed tippoża fil-kostumi Nazisti. Intant l-assoċjazzjoni tirrappreżenta l-industrija tal-arti u d-divertiment qalet li tinsab imħasba ħafna b'din is-sentenza tal-qorti. L-assoċjazzjoni spjegati li jekk il-qrati ma jistgħux jiddifferenzjaw bejn l-artista u l-karattri li toħloq, allura ġie stabbilit preċedent serju u perikolus li jeddet ix-xogħol tal-artist u l-libertà tal-espressjoni kreattiva. L-assoċjazzjoni esprimiet solidarjetà ma' Pia Żammit u qalet li se tieħu l-passi kollha biex tipproteġi d-drittijiet tal-artisti Maltin.